Waqt dibattitu mqanqal fil-Kamra tad-Deputati li matula ġi diskuss id-deal ma' Stewart, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech qal li l-Oppożizzjoni mhux se tkun qed tipparteċipa fil-vot dwar il-mozzjoni li resqet hija stess. Dan għaliex il-Gvern iddeċida li jagħmel emenda għal din il-mozzjoni fil-ħin mhux allokat għalih, bil-konsegwenza li ħam il-ħin allokat għall-Oppożizzjoni. Bernard Grech qal li l-Speaker kien qed jonqos lejn il-poplu li seraqlu il-ħin li huwa kellu allokat għalih waqt din is-seduta fil-Parlament. Għalhekk huwa sosten li dan il-vot huwa parodija tad-demokrazija. Jiddispjaċini ngħid illi l-ewwel nett inti qiegħed tonqos lejn il-poplu Malti u Awċi. It-tieni, Mr. Speaker, inti sraqtli il-ħin li jiena nitkellem fil-Parlament. U għaldaqstant, din in-naħa tal-Kamra mhijiex beħsieba tipparteċipa fil-vot tal-lum stante illi inti għamilt dan il-vot parodija tad-demokrazija ta' pajjiżna. Grazzi, Mr. Speaker. Grazzi. Kienet l-Oppożizzjoni li resqet mozzjoni sabiex titlob lill-Gvern ta' Robert Abela biex jiftaħ kawża kontra Stewart dan sabiex irrot lura il-flus il-poplu Malti u Awċi.